Din it-taħdita nixtieq nitkellem dwar li tinna venut fl-Amerika, dwar l-ewwel kapitlu ta' dak il-romanz. U beħsibni nifoka speċifikament fuq il-kitba ta' mam u fuq dak li hemm fis-silta illi se niddiskuti. Però qabel ma nasal għal dik l-analiżi ta' dak li qed jikteb mam u fl-ewwel parti essenzjalment ta' dak l-ewwel kapitlu tar-romanz tiegħu tal-1930-31. Nixtieq nagħmel preambolu, insomma, nixtieq nagħmel introduzzjoni li fiha nitkellem fuq kif se naffronta din il-parti tar-romanz u mod ġenerali il-romanz li qed nitkellmu fuqu. Fil-ktib tiegħu l-idea tal-letteratura, Oliver Frigieri jitkellem fuq id-dimensjoni storika u d-dimensjoni estetika u universali tax-xogħol letterarju. Fil-qosor Frigieri jgħid illi il-test letterarju, meta jkun test letterarju tajjeb, għandu dimensjoni storika li ma jistax jaħrab minna, imma għandu wkoll dimensjoni estetika li tmur lil mill-persuna li qed tikteb ix-xogħol, miż-żmien li fih qed tikteb u anki mill-post li fih qed tikteb li huma kollha elementi li x-xogħol ma jistax jaħrab minnhom imma illi jista' jola l fuq minnhom. Dan huwa l-argument prinċipali ta' Oliver Frigieri. Issa, f'din it-taħdita nixtieq nuri kif ir-romanz ta' Juan Mamo fil-waqt li huwa partikolarment marbut mal-moment storiku, mal-personalità tiegħu bħala kittieb u mal-Malta li qed jikteb fuq għax għalkemm l-immigranti jmorru l-Amerika jmorru New York, moħħhom essenzjalment jibqa' Malta u d-dinja tagħhom tibqa' dik ta' Malta. Xorta waħda r-romanz jirnexxielu joffrilna elementi li joħduna lilin minn dik il-dimensjoni storika dejqa ħanajtek, marbuta ħafna ma' post żmien u persuna partikolari. Se qed nirreferi primarjament għax xogħol li għamilna fl-edizzjoni tal-2013 ta' dan ir-romanz li konna pubblikajna mal-SKS meta ħriġna ir-romanz fil-verżjoni din hija r-raba edizzjoni essenzjalment, verżjoni li hija kemm jista' jkun fidila lejn l-oriġinali ta' Mamo tal-1930-31. Pubblikazzjoni li tinkludi wkoll ktieb ibbażat fuq xogħol ta' Anton Kassar dwar il-personaġġi u uħud mill-ġrajiet u l-avvenimenti li jissemmew fir-romanz. U ktib ieħor li jiena dditjajtu flimkien ma' Olivia Borch, dejjem ibbażat fuq ix-xogħol ta' Anton Kassar, li ħafna minn daw il-karatteri li qed jikteb fuqhom, daw il-personaġġi storiċi li qed jikteb fuqhom fil-fatt kien jafhom personalment, bħalma kien jaf personalment ngħidu aħna lil Alfred Gerada, il-karikaturista. U bagħad hemm ktib ieħor illi huwa il-ġabra tal-poeżiji ta' Mamo illi Annelies Vassallo f'teżi tagħha tal-baċellerat kienet ġabrethom mill-gazzetti mir-rivisti ta' żmien Mamo. Dawn huma l-erba' edizzjonijiet tar-romanz ta' Mamo, dik li qed taraw hija l-edizzjoni tal-2013 li ħriġna aħna. Fl-1930 Mamo ħareġ ir-romanz tiegħu fil-forma ta' faxxikli, fl-1971 il-Gazzetta Satirika tal-Partit Laburista l-editur tagħha Quirino Kassar kien ippubblika dan ir-romanz mill-ġdid mal-Gazzetta X-Xewka u fl-1984 dik l-edizzjoni li studenti tal-ġenerazzjoni tiegħi trabbejna biha, l-SKS kien ippubblika verżjoni ta' dan ir-romanz bil-ritratt ta' mara bidwija mill-imġar fuq il-qoxra ta' barra. Dan huwa ktib ta' personaġġi, tal-personaġġi li qed nitkellem fuqhom.
Il- il- Il-titlu mhuwiex il-personaġġi, imma personaġġi għaliex il-ktieb minkejja li hu ktieb voluminu speċi fi ħafna paġni, xorta waħda ma jirnexxilux jiddiskuti l-personaġġi kollha u speċjalment il-ġrajiet kollha li storiċi li għamel referiment għalihom Mamo fir-romanz tiegħu. Għax dan huwa romanz li huwa verament dokument ta' Malta ta' żmien u kif jgħidu stess fil-fatt fil-romanz stess. U dawn huma il-poeżiji titlu meħud minn tħeġġiġa lil kittibin, titlu meħud minn waħda mill-poeżiji ta' Mamo stess u din kienet ġabritom, din il-ġabra kienet għamlita Annalise Vassallo, graduata tad Dipartiment tal-Malti fl-Università. Irrid ngħid li fil-sit tiegħi dreamgrima.com jew .org it-tnejn jaħdmu. Hemm bosta studji li jitkellmu dwar xogħol ta' Mamo u issibuhom fil-paġna riċerka u sibu wkoll però hemmhekk anki bibliografija pjuttost estensiva ta' xogħlijiet kollha li nkitbu mill-istudjużi kollha dwar Mamo. Naturalment, għadhom qed jinkitbu numru ta' studji, ġifieri din mhijiex bibliografija kompluta sempliċement għax ix-xogħol fuq Mamo għadu għaddej. Ir-romanz, kemm ir-romanzu li tingħana Venus fl-Amerika kif koll ir-romanz li bleħ ta' Giuseppe Orlando, dawn huma romanzi li naturalment it-tnejn inkitbu f'mumenti storiċi partikolari minn awturi b'ideoloġija politika partikolari u skont estetika letterarja pjuttost ġdida għal żmienhom. It-tnejn li huma jistqarru li ma jridux jiktbu bħalma kienu qed jiktbu ir-romanzira ta' żmienhom. U din hija stqarrija ċara ħafna tal-estetika tagħhom qed jgħidulna bil-quddiem x'mhux se jagħmlu effettivament, imma jgħidulna wkoll x'se jagħmlu tnejn li huma jgħidulna li jridu jiktbu romanzi illi jirrakkuntaw ir-realtà ta' Malta ta' żmienhom. Issa, naturalment, meta nitkellmu fuq realtà, ir-realtà hija dejjem suġġettiva, ġifieri ma tistax ma tkunx għax ir-realtà hija dejjem mill-perspettiva ta' min qed jitkellem fuqha, ta' min qed jgħixha, ta' min qed jara u l-bqija. Għaldaqstant, mhux qed ngħidu li din hija realtà assoluta, li din hija realtà perfetta, li dan huwa qari jew din hija interpretazzjoni tar-realtà li hija korretta waqt li interpretazzjonijiet oħrajn mhumiex. Qed ngħidu li l-idea tagħhom ta' romanz li jirrakkonta r-realtà jieħu l-forma li jażlu huma. Fil-fatt huma żewġ romanzi ta' Orlando u ta' Mamo miktubin it-tnejn huma bl-idea li jridu jirrakkuntaw ir-realtà ta' żmienhom. Imma fil-fatt huma żewġ romanzi differenti ħafna. Wieħed huwa romanz satiriku, wieħed huwa romanz li jinqeda bl-esaġerazzjoni fost l-oħrajn biex jirrakkonta r-realtà. U l-ieħor huwa romanz serju ħafna, kultant serju żejjed, li jagħtina idea ċara ħafna ta' x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin skont il-vuċi tan-narratur li huwa l-protagonista tar-romanz li bleħ u li jagħtina wkoll l-istejjer differenti ta' numru ta' karattri. Ħafna xemm bejn dawn iż-żewġ romanzi imma hemm ukoll differenzi importanti ħafna. Forsi l-iktar differenza importanti hija li wieħed huwa rrakkontat minn vuċi li biex ngħidu hekk hija almenu fid-dera vuċi li mhijiex parti mir-romanz. Jiġifieri hija vuċi eterodiegetika ta' xi ħadd li fil-fatt mhux wieħed mill-karattri tar-romanz, imma li fim minnu lejn il-bidu tar-romanz effettivament jidħol f'xena minnhom ma' Feliċ u ma' Mari.
Imma mod ġenerali huwa romanz rrakkontat minn narratur eterodieġetiku waqt li romanz ta' Orlando huwa romanz autodieġetiku għaliex il-protagonista qed jirrakkonta hu stess l-istorja tal-romanz. Minkejja fil-fatt ir-romanz huwa sensiela ta' stejjer biex ngħidu hekk. Sensiela ta' realtajiet il Orlando qiegħed flimkien f'dan ir-romanz tiegħu tal-1948. Il-fatt li romanz huwa li daw żewġ romanzi huma marbuti mal-istorja ta' żmienhom mal-perjodu storiku li fih huma marbutin miegħu mhuwiex uniku. Ġifieri kull romanz, kull xogħol letterarju huwa marbut mal-persuna li qed tiktbu, ma' żmien li fih qed tiktbu u mal-post li fih qed tikteb dak ix-xogħol. Din hija xi ħaġa minn ewwel id-dinja, ġifieri di xi ħaġa li ebda xogħol letterarju, ebda romanz ma jista' jaħrab minnu. Però aħna għandna tendenza li din ir-rabta mal-mument storiku nagħmluha biss fil-każ ta' daw ir-romanzi realisti bħal ta' Mamo u ta' Orlando. Dan jidir li huwa essenzjalment żball, insomma, ġifieri anki romanz bħal Nazzjuellu ta' Giuseppe Mosca Zoppardi huwa romanz li huwa frott ta' żmienu li huwa frott tal-pajjiż li qed jinkiteb fih u tal-awtur li qed jiktbu u l-ideat u l-ideoloġija tiegħu. Għalhekk fil-każ ta' kull xogħol letterarju rridu nqisu kif jgħid Friġġieni insomma fl-idea ta' letteratura. Fil-każ ta' kull xogħol letterarju rridu nqisu dik il-ħamrija insomma storika li fiha tikber il-kidba li nkunu qed nistħarġu. U rridu nżommu wkoll f'moħħna u dimajnejna il-fatt li ir-romanz inkiteb f'perjodu storiku differenti minn tagħna, imma aħna bil-fors irridu naqrawh illum. Jien ma nistax ma naqrax ix-xogħol ta' Mamo illum għax illum qed naqrah. Ġifieri bil-fors irid inqis id-distanza, bil-fors irid inqis il-qabża li hemm fi żminijiet illi fih qed jinkiteb ir-romanz u qed jinqara ir-romanz. Anki jien stess li naqra r-romanz ta' Mamo bħala student ma nafx fl-1987 u bħala lettur illum bħala xi ħadd li qara ħafna xogħlijiet letterarji oħrajn wara li jkun qara dak ta' Mamo, anki jien stess li qed naqra fi żminijiet differenti u f'fażijiet differenti ta' ħajti, se naqra dak ix-xogħol letterarju b'mod differenti. Hemm strateġiji narrattivi u tekniki letterarji li jibqgħu jitħadmu minn żmien għal żmien. Fil-waqt li dimensjoni storika hija biex ngħidlek fissa, l-istrateġiji narrattivi u tekniki letterarji jimxu minn żmien għal ieħor u sekwiet huma simili biex ngħidu hekk. Għalkemm naturalment anki it-tradizzjoni letterarja jew il-ħamrija letterarja li fiha ikun qed jinkiteb ix-xogħol ma' żmien tinbidel naturalment. Però hemm ċerti tekniki, pereżempju l-għażla tat-tip ta' narratur jew strateġiji illi fl-aħħar mill-aħħar tista' tibqa' tużhom ikkun f'liema żmien tkun qed tikteb, ikun xi jkun iż-żmien li fih qed tikteb. Fil-każ ta' Mamo, il-vuċi li qed tirrakkonta hija vuċi importanti ħafna u kważi kważi nistgħu ngħidu li dik il-vuċi li għalmenu fil-punt ta' tluq hija anonima, hija trasparenti. Fil-fatt tista' tqisha bħala il-vuċi li hija l-protagonista tar-romanz. Imma mbagħad hemm il-kwistjoni fundamentali tal-plot jew tan-nisġa tar-romanz li fil-każ ta' Mamo speċjalment
hija kwistjoni importantissima għax Mamo jikteb romanz li jider qisu sensiela ta' xenetti jew ta' xeni jew ta' kummedja waħda wara l-oħra, teatrin wieħed wara l-ieħor, ma fil-verità minn kważi kważi minn ma nindunaw Mamo ikkun qiegħed iħejjina għal tmiem li fil-fatt ma nkunux imħejjina għalih li sorprendina. Hemm ukoll tekniki letterarji bħat-ton, il-metafora, similitudni, dialogu, il-lingwaġġi differenti li juża Mamo. Dawn huma kollha tekniku strateġiji li fil-fema tiegħi jirrappreżentaw id-dimensjoni estetika tar romanz, dak li se jibqa' mir-romanz meta twarrab ħanajdu hekk jew wara li tkun qist id-dimensjoni storika tiegħu. Ekku daw żewġ romanzi ta' Mamo u ta' Orlando, it-tnejn jibdew ħafna bid-dialogu, però nafu li dialogu fil-każ ta' Mamo huwa ferm iżjed ħaj, ferm iżjed spontanju, ferm iżjed immedjat biex ngħidu hekk mid-dialogu kultant stilizzat, anzi sikwit stilizzat li juża Orlando. Fis-sens li fil-każ ta' Mamo il-karattri qed jitkellmu ħafna drabi mingħajr ma jaħsbu wisq u allura jikxfu affarijiet fuqhom infushom li normalment fil-letteratura ta' dak iż-żmien ma kinux jikxfu l-karattri. Jiena pereżempju in-nuqqas ta' ħsieb tagħhom, il-preġudizzji tagħhom, l-ignoranza tagħhom, il-fatt li ma jafux, eccetera. Fil-waqt li l-karattri ta' Orlando meta jitkellmu ħafna drabi qed jaqdu funzjoni illi jagħtihom l-awtur. L-awtur iridhom jgħidu ċerti affarijiet għax huma dawk l-affarijiet li jixtieq fl-aħħar mill-aħħar jgħid l-awtur. Fil-każ tal-karattri ta' Mamo, il-karattri huma f'da sens speċi iktar liberi u ħafna drabi jgħidu dak li jfett lilhom u li minn banda juri lill-qarrejja dak li Mamo qed jikkritika fis-soċjetà Maltija ta' żmienu. U mill-banda l-oħra jisu jieħdu rridni f'idejhom. Ġifieri jaqbdu u jieħdu l-istorja f'idejhom mingħajr ma jħallu sa ċertu punt l-lit insomma tal-awtur implikat tmexxihom, tikkontrollhom, tikkondizzjonahom. Wet mill-istudji li nistgħu nħarsu lejhom biex niddiskutu kemm ir-romanz ta' Orlando b'mod dirett kif ukoll romanz bħal dak ta' Mamo huwa l-istudju li kiteb Oliver Frigieri fl-1985 dwar l-imblaħ ta' Orlando, studju li jismu l-kuxjenza mnikta f'soċjetà aljenata. Hemmhekk Frigieri jgħid li bħall-artisti l-oħra l-awturi jimbtu fih dan kwadru storiku definit u l-kitba tagħhom tirrifletti dan l-isfond. Mamo, il-kitba ta' Mamo u x-xogħol ta' Mamo jirrifletti żmienu u l-istess fil-każ ta' Orlando, imma l-awturi li jistgħu jirriflettu żmienhom ukoll billi jmorru kontra l-estetika ta' żmienhom kif jippruvaw jagħmlu dawn iż-żewġ awturi. Kif konna ngħidu din il-kontestualizzazzjoni storika, soċjali, ideoloġika, letterarja ma toġ biss għal-romanzi realisti għax nistgħu narawha wkoll din il-kontestualizzazzjoni jew jeħtieġ li nagħmluha wkoll din il-kontestualizzazzjoni meta niġu għall-awturi romantiċi. Għax kultant l-awturi romantiċi Maltin għandna l-ħabta li nitkellmu fuqhom bħala dawk li huma fl-aħħar mill-aħħar l-ħna li waslu il-mit nazzjonali Malti li bnew huma stess.
li jittrażmettu din il-mitoloġija nazzjonali romantika ta' żmienhom. Imma anki dawk ir-romanzi naturalment jirriflettu l-ideat tal-awturi li qed jiktbu il-Malta li qed jiktbu fiha, anki jekk mhux qed jiktbu fuq il-Malta ta' żmienhom. Bħalma jiġri fil-każ ta' Nazzuello l-1909, romanz ta' l-itwal romanz ta' Giuseppe Moscat Zoppardi. Għax ebda xogħol mu maqtuħ mill-ħamrija li fjani betu mill-ideoloġija tal-awtur jew tal-awtriċi li kitbitu. Dan huwa Nazzuello, din hija waħda mill-edizzjonijiet ta' Nazzuello meta taqra dat tip ta' kummenti minnaħa ta' narratur li suppost huwa eterodiegetiku, fis-sens huwa eterodiegetiku, ma suppost mhux qed jgħaddi ġudizzji fuq dak li qed jiġri fir-romanz. Ma fil-verità f'kummenti bħal dawn naraw mill-ewwel li dan in-narratur li mhuwiex wieħed mill-karattri fil-fatt qiegħed jgħaddi ġudizzji fuq dak li qed jirrakkonta. Araw pereżempju l-mod kif jiddeskrivi l-Franċiżi qed nitkellmu fuq romanz ambjentat fi żmien il-ħakma tal-Franċiżi f'Malta. Dawk il-Franċiżi il-kefrin bla kmantu bla mistħija bħal qtajja klieb maħruba jgħidilna ir-romanz, jitkellem fuq il-bejta tagħhom bħal kieku dawn huma xi tip ta' bejjem feroċi li għandhom il-bejta u l-bqija. Il-kelma bejta u hekk għandha konnotazzjonijiet profondament negattivi. Ġifieri xirrid ngħid hawnhekk tinkixef sew l-ideoloġija ta' mhux ta' Nazzuello, skużawni, tinkixef sew l-ideoloġija ta' Giuseppe Moscat Zoppardi li qed jikteb. Il-fatt li hu qed jirrappreżenta lil Franċiżi f'dawl verament negattiv. U dan jirrappreżenta idea partikolari, seta' kellu idea differenti tal-Franċiżi, seta' ħares lejn il-Franċiżi bħala dawk li kienu jirrappreżentaw il-ftuħ tal-moħħ l-ideat interessanti dwar bosta elementi tal-ħajja tagħna. Imma hekk Moscat Zoppardi jażel li jagħtina perspettiva negattiva ħafna tal-Franċiżi u jippreżenta bħal kieku hija verità sagrosanta, speċi assoluta, mhux opinjoni. Fil-fatt hija opinjoni, fil-fatt hija verament suġġettiva. F'dik id-daħla, f'dak il-kumment ta' Friġieri dwar Orlando, jgħid hekk biex ir-romanz jibqa' jgħix b'fejda għal żminijiet oħra, irid jinstab fih il-kontenut spiritwali jusa, universali li jżommu ħaj fih innifsu jagħtih tifsira li tgħix waħedha. Mela din hija biex ngħidlek definizzjoni ta' Friġieri ta' dik id-dimensjoni estetika jew universali li bdejna t-taħdita biha. Ġifieri qed jgħid isma' dawk l-elementi tar-romanz li huma marbutin ma' żmienhom, hemm ukoll dawk l-elementi tar-romanz li jibqgħu jgħixu b'fejda għal żminijiet oħra. Jien m'iniex konvinti li tista' tagħti tifsira li tgħix waħedha lir-romanz. Jiġifieri li tista' wara li tkun tinjora d-dimensjoni storika bħalli kieku kważi ma teżistix. Għax dik id-dimensjoni storika naħseb li tibqa' marbuta sfiq b'mod fundamentali mar-romanz. Imma jinteressani iżjed il-punt li ieħor, ġifieri li hawnhekk Friġieri b'din l-istqarrija tipika ħafna tal-mod kif jikteb xogħlijiet kritiċi tiegħu jiddefinixxi essenzjalment id-dimensjoni estetika jew universali. Dak li jibqa' jgħix b'fejda għal żminijiet oħra. Naħseb li definizzjoni verament sabiħa f'da sens.
Parentesi oħra żgħira qabel ma nibda niddiskuti l-ewwel silta l-ewwel kapitlu, l-ewwel parti mill-ewwel kapitlu tar-romanz ta' Juan Mamo u li tenna Venus fl-Amerika hija riflessjoni fuq ir-realiżmu. Għaliex ir-realiżmu mhuwiex rakkont tar-realtà li huwa oġġettivament iktar korrett minn dak ta' tipi oħrajn ta' kitba. Il-letteratura realista ukoll hija interpretazzjoni ta' realtà fl-aħħar mill-aħħar skont tip ta' kitba, skont estetika, skont idea ta' x'suppost tagħmel il-letteratura bħalma teżisti estetika f'movimenti oħrajn letterarji bħal romantiċiżmu, bħal ma nafx bħal realizmu maġiku u ideat oħrajn, ideoloġiji oħrajn ta' xi tkun letteratura tajba jew kif tista' tikteb il-letteratura. Dan nistgħu naraw billi nħarsu pereżempju lejn xogħol ta' Émile Zola, il-kittib naturalista jew realista tat-tieni nofs tas-seklu 19 fi Franza li kiteb numru ta' romanzi li nistgħu nqisuhom bħala punt ta' riferiment tar-realiżmu Ewropew. F'romanz bħal Ġerminal, Émile Zola jippreżenta ritratt kemm jista' jkun oġġettiv fil-fema tiegħu tal-ħajja ta' numru ta' ħaddiema tal-minjeri fin-naħa ta' fuq ta' Franza. Wieħed mill-modi li juża biex ikun kemm jista' jkun oġġettiv skont l-estetika realista tiegħu huwa billi n-narratur tiegħu ma jikkumentax fuq il-ġrajiet li qed jitkellem fuqhom. In-narratur jipprova jippreżenta il-fatti u mbagħad iħalli lilna l-qarrejja niddeċiedu kif ninterpretaw dawk il-fatti, x'pożizzjoni nieħdu quddiem dawk il-fatti. U allura waħedna biex ngħid hekk nieħduha kontra s-sidien inġusti ta' daw il-minjieri, waħedna noħduha kontra sistema ekonomika illi taħqat lil dawk in-nies, dawk il-ħaddiema komuni li fl-aħħar mill-aħħar huma s-sies ta' dik is-sistema ekonomika, ta' dak is-suċċess ekonomiku, ta' dik il-kreazzjoni, l-ħolqien tal-ġid. Imma dan Zola jipprova jagħmlu mingħajr ma joqgħod jippritkanna u jgħidilna u kif għandna ninterpretaw l-istorja. Il-ġrajiet li qed jirrakkonta, il-karattri, l-inċidenti li jinqalgħu u l-bqija. Sa dan ma tantx huwa tipiku tal-letteratura tagħna. Anke l-kittieba realisti tagħna ħafna drabi jħossu ħtieġa li jgħidulna huma kif għandna ninterpretaw aħna l-qarrejja l-istorja li qed jirrakkuntawna. U dan ċertament huwa l-każ ta' li tinna Venus l-Amerika li ħafna drabi fl-aħħar ta' kull kapitlu jagħtina biex ngħidlek it-talima jgħidin nisma' rajtu x'ġara, araw kif għandkom tiġġudikaw dak li ġara. Araw kemm pereżempju, araw kemm in-nuqqas ta' tagħlim, in-nuqqas ta' skola ħalla lil Maltin lura. U jiġri wkoll fil-każ ta' romanz ta' José Orlando illi fih il-narratur li huwa l-protagonista, dan Libleħ bla isem, kontinwament fil-fatt jagħtina l-ġudizzju morali u politiku tiegħu fuq dak li jkun qiegħed jirrakkonta. Ġifieri f'dan is-sens daw iż-żewġ romanzi Maltin ċertament mhumiex realisti. Il-konklużjoni tagħna se tkun illi fil-fatt hemm tipi differenti ta' realiżmu, ċertament fil-letteratura tagħna. Forsi dak li joqrob li żjed lejn l-idea kontinentali, l-idea Ewropea ta' realiżmu fil-fatt huwa ir-romanzi Giuseppe Kuti
li jiġi wara din il-ġenerazzjoni ta' bejn iż-żewġ gwerer, il-ġenerazzjoni ta' Orlando Marx u Ġwan Mamo u anki kittiba oħrajn. Anki per eżempju l-fatt li il-romanzi ta' Ozola ma' romanzi profondament serji, ġifiri mem ebda lokal għall-umorizmu, għal-sarkazmu, għal-teatralità, għal-kommedja kważi, illi naraw fil-romanz ta' Ġwan Mamo. F'da sens, l-għażla ta' Mamo illi il-narratur isir pratikament il-protagonista ta' romanzi hija għażla profondament mhux realista. Kemm Mamo kemm Orlando juru disprezz lejn il-lingwaġġ letterarju dominanti ta' żmienhom u jagħmlu parodija tiegħu it-tnejn li huma. Orlando fid-daħla tiegħu jgħid fid-daħla romanz li blaħ jgħid da żmien lanqas il-baħna ma jrid jaqaf aktar bit-tħarrif l-erien tal-fatà tiegħu l-imħabba ta' Mananni hawnhekk qed jikkrea ismijiet ta' romanzi tal-faxxikli biex iwaqħhom ċajt, insomma, essenzjalment biex jiżżufjetta bihom. Speċi spiċċa żmien li noqogħdu nirrakkuntaw il-ħrejjef qed jgħid iridu nirrakkuntaw ir-realtà u r-realtà li jirrakkonta Orlando bħal dik ta' realisti Ewropej hija ħafna drabi r-realtà tan-nies komuni, realtà mwera tan-nies komuni, realtà mwera ta' xogħol tal-id, tal-għejxin fidjar li mhumiex diċenti, ta' disprezz li jiffaċċjaw kuljum fil-ħajja tagħhom u l-bqija. Malta ta' Orlando jgħid friġieri bħal ta' Ġwan Mamo u Fulitona na Venus l-Amerika hija diġà soċjetà ta' klassijiet differenti. Analiżi li waqt li tinħassu kol fix-xogħlijiet romantiċi ta' qabel fihom fil-romanzi romantiċi din id-differenza bejn klassijiet imġemba skopijiet ta' analiżi bejn il-ħakkiema u l-maħkumin. Li anki fit-taħt tliet sadniet għandek klassijiet differenti, għandek il-nobli, għandek il-Alessandro Abela u għandek il-bdiewa komuni, għalmi Paolina, fqar, bdiewa fqar, marginalizzati biex ngħidlek. Imma peress li l-estetika, l-ideoloġija ta' romantiċi kienet differenti minn dawk ta' realisti, din id-differenza bejn klassi differenti mhijiex waħda mit-temi ewlenin, jew waħda mill-preokkupazzjonijiet ewlenin tar-romanz, imma hija element li Aquilina jispiċċa jużah biex juri l-għaqda tal-kotra Maltija, il-bini ta' ġema nazzjonali, ta' kotra nazzjonali, ta' komunità nazzjonali ġdida li fiha id-distinzjonijiet bejn nobli, f'dal-każ Alessandru u Paolina l-bdiewa josfru biex timbena il-familja nazzjonali l-ġdida. Fil-każ tar-romanz ta' Mamo, daw id-differenzi soċjali, daw id-differenzi bejn klassijiet soċjali huma diskussi u huma wkoll problematizzawhom daw l-awturi. Tajjeb din tkellimna fuqha it-tip ta' rakkontar, it-tip ta' narrazzjoni. Tajjeb hawnhekk friġieri qed jitkellem fuq ir-realiżmu. Bħal Ġwan Mamo qablu, Giuseppe Orlando jiddikjara l-vokazzjoni l-missjoni didattika u politika tiegħu biex tressaq maħluq lejn drawiet tajba u rih dawk li għandu ħżiena. Hawnhekk il-kittib jiġifieri Orlando qed jiddikjara
fid-daħla tiegħu illi din se tkun il-missjoni tiegħu li jgħallem essenzjalment lil qarrija tiegħu li jurihom ir-realtà biex huma jkunu jistgħu jitalmu mill-iżbalji li jagħmlu. La qegħdin fuq din l-slide li fiha hemm isem Ġwan Mamo miktub kumment ta' malajr fuq din id-diskrepanza bejn il-mod kif ktibt Ġwan Mamo qabel il-mod kif qed nikteb l-isem Ġwan Mamo hawnhekk. Fl-ewwel każ kont qed nikkwota l-kitba ta' Friġġieri li dejjem kiteb isem Ġwan Mamo bil-ġewwa waqt li hawnhekk qed nikteb isem Ġwan Mamo kif kien jikbu jew kif kitbu fost l-oħrajn fir-romanz tiegħu. Iktar tard wara dan ir-romanz, il-pubblikazzjoni ta' dan ir-romanz, kiteb ismu Benna Waħda, imma il-punt jibqa' li ma morriet b'mod ċar ħafna ried jikteb ismu għala Spanjola biex ngħidu hekk u probabbilment din hija r-riżultat din l-għażla hija r-riżultat tal-ammirazzjoni kbira li kellu lejn il-kittib Spanjol Cervantes, l-awtur ta' Don Quixote, kif it-traduċih Paolo Montebello. Ġwan Mamo li il-modell letterarju li tiegħu huwa Cervantes. Dak l-awtur li qed iwaqqa' ċajt qed jagħmel parodija tal-awturi u romanzi kavalleriski ta' żmienu, awturi li ma ridux jirrakkontaw biex nużaw il-frażi ta' Mamo il-veru waqt li mhux ħrejja frid jirrakkonta imma rrid jirrakkonta r-realtà ta' żmienu. U għalhekk Mamo jimxi biex ngħidlek f'dan l-aspett jimxi fuq il-passi ta' Cervantes kif jgħidu stess fid-daħla għar-romanz. Naturalment din l-insistenza fuq it-talima, fuq id-didattiku, fuq l-element didattiku li naraw fuq Orlando manki f'Mamo qablu. Għandek l-aspett tal-ironija, naħseb li dawednihom ukoll, hawnhekk qed nirreferu għal Orlando, ton moralista u anki konservattiv tiegħu, pereżempju l-kritika tiegħu li kienet sa ċertu punt anki tipika tal-kritika li kont issib fil-gazzetti ta' dak iż-żmien. Ma nafx lej il-politiċi, lej l-attitudni lej il-flus, lej ix-xorb u l-bqija u ċerti drawwiet soċjali oħrajn illi Orlando jishom bħala inaċċettabbli, immorali. Mamo f'dan l-aspett tal-imġiba ta' nies fis-soċjetà, pereżempju l-imġiba lejn xulxin, huwa ferm inqas moralista minn Orlando. Din hija ġabra tal-kapitli differenti ta' Orlando kif jagħmilha kif jiġborhom minn dawn il-kapitli differenti Friġġieri fil-kumment kritiku tiegħu dwar l-iblaħ. Din hija it-tpinġija li Mamo qabbad lil Alfred Gerada jagħmillu għar-romanz tiegħu u li Tinna Venus fl-Amerika, parentesi żgħira, nnotaw li hawnhekk fil-tpinġija tiegħu Alfred Gerada jikteb Ġwan Benna Waħda, imma fl-istess pubblikazzjoni, fl-istess romanz, kull fejn seta' Mamo kiteb ismu doppja N, f'dan il-perjodu hekk kienet jikteb ismu. Il-romanz kien fih 59 kapitli, ħareġ jidhirli f'29 faxxiklu differenti, u Mamo stess f'riklam li kien kiteb li naraw hawnhekk jispjega l-pubblikazzjoni tiegħu. Dan huwa volantin kieku llum naħseb insejħulu flyer, jew sa ftit żmien ilu konna nsejħulu flyer, ma tantx għadek tara dat tip ta' ħanajtek riklami stampati, imma hawnhekk ukoll Mamo juri il-ħila
tiegħu biex jikteb il-ħila retorika tiegħu, il-mod innovattiv u avventurus kif dejjem jikteb. Dawk li xebaw jaqraw għandhom jibdew jaqraw u li tinna nafinut l-Amerika. U terġa' taqbadhom il-leblieba għal-qari. Huwa romanz oriġinali u ideali, b'kitba wisq sabiħa miktub minni Juan Mamo. Fejn oħrajn iraqduk, dan iqajmek. Raw qabel bil-miktub sur mastrijiet kbar u oħrajn fosthom patrijiet u qalu li hu uniku fi ġmielu u f'kitbietu. Innutaw illi meta kont qed nitkellem fuq id-dimensjoni storika, anki l-istorja tal-pubblikazzjoni ta' xogħol letterarju hija importanti. U hawnhekk Mamo jagħtina ċertu ħiel dwar l-istorja tal-pubblikazzjoni ta' romanz tiegħu, il-fatt li ħareġ faxxikli, il-fatt li hu minn ħarġa għall-oħra, minn faxxiklu għal ieħor li kien jitqassam bieb. Rrid iżomm lill-udjenza tiegħu, rrid iżomm lill-udjenza tiegħu miegħu. Rrid jinkoraġġihom bil-kitba tiegħu biex ikomplu jaqraw ix-xogħol, biex ikompli jbiegħu għax Mamo dan iż-żmien kien qed jgħix fost l-oħrajn mill-kitba, mix-xogħol li jagħmel hu stess. U allura din għalih kienet il-pubblikazzjoni ta' romanz kienet kwistjoni anki ta' għajxin għalih u għal-familja, il-familja tiegħu. Jiġifieri l-istorja tal-pubblikazzjoni tispjega pereżempju l-fatt li għandek sensiela ta' ġrajiet u jsejħlhom novelli f'kitba oħra, isek għandek sensiela ta' novelli. Però Mamo xorta waħda jżomm quddiem għajneh il-proġett kollu, speċi il-plot kollu, in-nisġa kollha tar-romanz, mhumiex sensiela dawn mhumiex sensiela ta' ġrajiet ta' novelli li mhumiex marbutin flimkien, le din hija storja waħda, imma din l-istorja waħda magħmula minn sensiela ta' ġrajiet li kważi kważi tista' tirrakkunthom separatament, imma jekk tirrakkunthom kollha flimkien jagħmlu ħafna aktar sens kollha flimkien. It-tieni ħaġa li rrid ngħid il-gburija ta' Mamo jgħid naturalment li tibieħ li tifaħħar ix-xogħol tiegħu stess, imma jfaħħru b'wiċċu minn quddiem, miktub minni Juan Mamo speċi. U konxu ħafna tar-rwol tiegħu bħala kittieb u konxu ħafna tal-ħtieġa tiegħu li jħossu apprezzatu, li jħossu aċċettat bħala kittieb, xi ħaġa li mhux dejjem ħassu, dejjem kienet jiġġieled kontra ambjent letterarju li ma tantx laqgħu naħseb jiena minħabba l-mod mhux tas-soltu kif kienet jikteb. Mamo li pereżempju fil-antoloġija ta' prosa Maltija tħalla totalment barra minn Aquilina. L-antoloġija ta' prosa Maltija ġiet ippubblikata fis-snin 70, Giuseppe Aquilina, dak iż-żmien professur tal-Malti u l-Università, għażel li jħalli barra lil Juan Mamo, ħalla barra wkoll il-Manuel de Meck. Ċertament mhux għal raġunijiet letterarji. Għalkemm probabbilment għalih daw iż-żewġ kittieba ma kinux jiktbu letteratura tajba minħabba fil-każ ta' de Meck minħabba dak li kienu jiktbu fuq, dak li kien jikteb fuq, fil-każ ta' Mamo minħabba l-mod kif kien jikteb. Bil-vulgarità kollha tiegħu, bil-blanti klerikaliżmu, bil-kummenti kontinwi tiegħu fuq il-politika partiġjana ta' żmienu. Probabbilment daw kienu raġunijiet ewlenin, ma speċjalment naħseb jiena l-antiklerikaliżmu ta' tnejn li huma. Innutaw ukoll il-mod kreattiv li bih jikteb Mamo, l-ironija kontinwa tiegħu. Il-kummenti tiegħu pereżempju fuq l-awturi fuq il-romanzi ta' żmienu li raqduk qed jgħid. Ir-romanz tiegħu naturalment iqajmek waqt li l-oħrajn iraqduk, innutaw ukoll il-ħakma tiegħu tal-Malti kemm tidher din il-ħakma tiegħu tal-Malti l-leblieba għal-qari. Innutaw ukoll il-mod kif qed jipprova jagħti awtorità lill-romanz tiegħu billi jgħid li jisma' qed jaqrawh l-għalliema li jsejħilhom hawnhekk sur mastrijiet, qed jirreferi għall-għalliema,
u l-patrijiet. Jiġifieri n-nies ta' skola u n-nies ta' knisja qed jaqrawh. Nafu li kienu qed jaqrawh il-reliġjużi dan ir-romanz, imma nafu wkoll li l-knisja ma ħaditx gost bih. Mhux biss minħabba l-antiklerikalizmu, ma minħabba il-kummenti immorali jew il-lingwa immorali li kienet jippreżentat biex nifmu ftit il-kuntest. Fl-istess żmien Duncan kienet jikteb poeżija bħal 1934 qed jikteb poeżiji bħal lil Malta tal-lum u ta' għada li fihom jikkritika b'mod aħrax dik li kien qisha bħala l-immoralità li bdiet dieħla fil-Maltin. Biżejt ngħidu illi għar-romantiċi ir-raħal rurali magħluq konservattiv huwa il-mudell ta' Malta ġdida, waqt li għal Mamo il-mudell ta' Malta ġdida hija il-belt Ewropea, l-belt miftuħa, l-belt kosmopolita, l-belt metropoli kbira bl-infrastruttura tal-aġeb tagħha bil-avvanzi teknoloġiċi u l-bqija. Ġifieri dak kollu li għal Duncan, per eżempju, huwa sors għajn ta' immoralità u ta' valuri ħżiena għal Mamo huwa sinjal ta' modernità, ta' avvanz fil-qasam edukattiv, fil-qasam tas-saħħa, fil-qasam tax-xjenza u l-bqija. U mill-isbaħ li qatt deru, qatt bħalu żgur ma qrajtu, qatt u qatt bli fih ma smajtu, taqrawh u terġgħu fejn l-innasi tajrilkom floku id-daħq iġibilkom u dmuħ iġelben u dwejjaq Alla m'għamilhom bil-praspar kbar li fih issibu minnu li tinnanna li marru l-Amerki biex jimpalawhom u ġrawlhom frejjeġ u gażibi mill-kbar net, mill-ħorox. Dik sentenza waħda. U dik hija eżempju ta' sintassi verament idiosinkratika, verament partikolari ta' Mamo. Mamo jikteb sentenzi kif jidirlu hu, anzi sentenzi li qatt ma jħalluk taqra bi kwietek. Dejjem ħalluk biex nagħtik fuq ix-xwiek, dejjem iġeluk taqra u terġa' taqra għax tinduna li s-sentenza qed tieħdok f'direzzjoni differenti minn dik li kont qed tistenna. U din hija karatteristika importanti tal-letteratura it-tajba, il-fatt li l-letteratura tajba dejjem tagħtik, speċjalment fuq livell ta' lingwa, dak li ma tkunx qed tistenna. Dejjem tiddevja mill-lingwaġġ stabbilit, mill-lingwaġġ konvenzjonali, mill-lingwaġġ mistenni. U dan jagħmlu b'mod partikolari Mamo fis-sintassi tiegħu. Is-sintassi tiegħu, il-mod kif jibni s-sentenza tiegħu, dejjem iġelek tirrifletti fuq dak li qed tikteb. Qatt ma tista' taqra lil Mamo bil-kwiet. Dejjem iħallik fuq ix-xwiek, dejjem iġelek titqabad mal-lingwa tiegħu. Innutaw pereżempju l-mod kif jikkrea kliem ġdid, jaqbad u jaqqad flimkien żewġ kelmiet Alla m'għamilhom. Dak mhux żball, dik hija għażla ta' Mamo li se narawha ripetutament fir-rumanz tiegħu. Innutaw ukoll naturalment li Mamo qed jindirizza lill-qarrejja tiegħu individwalment u jindirizza lill-qarrejja fis-singular għax irid iqanqalhom, għax irid ikellimhom wiċċ imweċċ biex ngħidlek. U kummenti ieħor dwar it-titlu u li tinnanna li tfisser in-nies komuni. Imma għaliex in-nanna għaliex mhux uliet l-omm. Għaliex in-nanna tirrappreżenta l-antik. Venut huwa taqsira ta' benvenuta, l-isem ġej mit-Taljan, imma l-iktar importanti in-nanna, dawn huma uliet in-nanna, dawn huma uliet il-passat. Wasal iż-żmien
li l-maġġoranza tal-Maltin joħorġu mill-passat u jibdew jgħixu il-modernità tas-seklu 20. U għalhekk imorru New York. U għalhekk il-falliment il-kbir tagħhom hu li dawn uliet il-passat isibu ruhom fl-iktar preżent attwali, fl-ikbar l-iktar preżent li jirrappreżenta il-progress fl-istorja tal-bnedmin u xorta jażlu li jibqgħu jgħixu f'dak il-passat, fil-passat tagħhom f'Malta u fil-kultura illi mamu jirrappreżenta bħala arretrata li baqgħet lura. Naturalment hemm ukoll l-illużjonijiet ta' daw il-karatteri se naraw mill-ewwel fil-bidu tar-romanz l-immigranti Maltin bla skola, bla edukazzjoni, bla manjeri li minnarjom se jmorru l-Amerika u l-flus jibdew jimpalawhom bħalma kienu jasbu ħafna emigranti mhux biss Maltin u ġrawlhom frejjeġ u gazibi mill-gbarnet. Kelma gaziba sikku waħda minn dawk il-kelmiet illi se juża kemm il-darba. Imma hemm ukoll innutaw il-ripetizzjoni tiegħu, il-mod kif sikwiet jikteb l-istess idea aktar minn darba. Gazibi mill-gbarnet, mill-ħorox. Ħafna drabi il-ripetizzjoni f'mamu fil-fatt hija intensifikazzjoni. U anki il-ħolqien ta' distanza bej il-kidba u l-att tal-kidba. Jrid jurina li hu konxju mill-mod kif qed jikteb, jrid kontinwament ifakkarna li hu jaf li qed jikteb u jaf x'inhu ma l-għażliet li qed jagħmel biex jikteb ir-romanz tiegħu. U jrid ipoġġi dawn l-għażliet stilistiċi tiegħu, ideoloġiċi tiegħu kontinwament quddiem għajnejna. It-tieni parti ta' din il-pubbliċità li kiteb qari li jotta l-kulħadd għaref u mhux irġiel u nisa għax irid ibih. U ma veru jrid jipprova jolqot sezzjoni differenti tas soċjetà Maltija. Ktieb li wara li joħroġ jiġi mfittex bil-flus it-tajba u ma jinsabx għax jinħataf u l-att maħsub. Ġifieri mhux se jibqa' jiġi stampat u stampat mill-ġdid, speċi se jkollok numru stabbilit ta' kopji ta' dan ir-romanz u mhux se jsiru oħrajn. U din fil-faġrat kif nafu minn sorsi oħrajn, nafu li hekk ġara l-romanz inħataf u mbagħad wara li nxtara kien diffiċli għal min rid kopji oħrajn biex isib. Joħroġ kull ġimgħa b'żewġ soldi mal-kunsinja, ġifieri meta iġbulek id-dar tħallas mill-ewwel għal 16-il paġna x'għandek faxxiklu karta waħda kbira li mbagħad tinqasam f'16-il faċċata. Ikun fih xi 40 faxx jew faxxiklu, fil-fatt jidher li kien fih 29, ftit fis-sens tantu tajjeb li daw se jkunu ftit għalikom. Min jieħu l-ewwel irid jibqa' sat-tmiem tiegħu. Min jixtri l-ewwel faxxiklu jrid jibqa' jixtri l-oħrajn. Niżżel ismek u l-indirizz, eċċetera. U mbagħad l-insistenza tiegħu waraw issieħbu fis-sens illi kelma oħra li kienu jużaw dak iż-żmien kienet assoċja ruħek jew issoċja ruħek, abbona ruħek fih, ma jibdilkomx. Issieħbu issa hekk qed juża l-plural, tieni persuna plural, ma nistampawx kopji żejda. L-Amerika ser imur bil-miet u jgħidu li veru hekk ġara. X'irid ikun? Issieħbu fil-mediċina ta' titjir in-nas, romanz li qatt ma rajtu bħalu, żgur. Innotaw il-metafora tiegħu dan romanz se jkun mediċina li ittajjar in-nas. U nnotaw ukoll li hu jibqa' jinsisti li romanz tiegħu se jkun romanz differenti minn romanzi l-oħrajn kollha ta' żmienu. Din kienet għażla stilistika estetika importanti ħafna
li jagħmel Mamo. Raġuni oħra li dan huwa romanz importanti ħafna hija li huwa romanz li jitkellem fuq il-fenomenu straordinarju tal-immigrazzjoni Maltija illi illi ħakmet totalment is-soċjetà Maltija għal madwar 200 sena, s-seklu 19 u s-seklu 20. Nafu li l-Maltin kienu qed jemigraw bil-massa, fil-massa, bil-gżus, bil-mijiet, bil-eluf essenzjalment, u wara ċertu fi żmien ċertu żminijiet, f'ċerti żminijiet. U dan huwa fenomenu importantissimu fl-istorja tagħna, ma l-ħaġa inkredibbli li dan il-fenomenu tant importanti fl-istorja tagħna tal-emigrazzjoni huwa fenomenu li ftit li ġejn nitkellmu fuq, u ġifieri nitkellmu fuq kemm il-Maltin tal-Awstralja baqgħu jiklu l-pastizzi, fuq kemm il-Maltin tal-Kanada u l-Awstralja baqgħu jiċċelebraw il-festi, naturalment din hija għażla tagħhom, imma il-kritika tiegħi hija li l-fatt li aħna nibqgħu nħarsu lehom mill-perspettiva tagħna, kemm baqgħu bħalna. U ftit li xejn nirrakkontaw ir-realtajiet komplessi tal-emigrazzjoni Maltija. Per eżempju, realtà li kellhom jiffaċċjaw il-Maltin u li jikdbu fuqha u jitkellmu fuqha, per eżempju nies bħal Barry York, il-realtà tar razzizmu, il-razzizmu li jiffaċċjaw il-Maltin, bħalma jiffaċċjaw ir-razzizmu ċerti barranin f'Malta llum. Jiffaċċjaw ħafna r-razzizmu l-Maltin fi żmien meta marru lejn pajjiżi oħrajn, speċjalment fil-pajjiżi anglofoni fejn jitkellmu bl-Ingliż. U kienu jqisuhom bħala suwed, kienu jqisuhom bħala barranin, kienu jqisuhom bħala dawk li invażuri li ġew jieħdu xogħol in-nies tal-post, speċjalment fl-Awstralja kif nafu mill-każ tal-vapur Gange. Jiġifieri hawnhekk qed nitkellmu fuq xieren ta' eluf ta' migranti Maltin li marru lejn bnadi differenti tad-dinja, speċjalment fis-seklu 19 marru fil-Mediterran, mill-vant tal-Mediterran sal-Alġerija, dik id-dawra kollha, il-vant u n-nofsinhar tal-Mediterran, u mbagħad fil-pajjiżi anglofoni mill-bidu tas-seklu 20 li law. U r-romanz ta' Mamo jirrakkonta din it-tieni mewġa kbira biex ngħidu hekk lejn il-pajjiżi anglofoni, għalkemm Mamo qatt ma mar l-Amerika bħala immigrant, marħuh, nafu li marħuh Giuseppi, jiena sibt il-vjaġġ ta' Giuseppi lejn l-Amerika, naf li mar Detroit, naf għand min mar ukoll, naf fuq li ma vapur kien u meta telaq. Probabbilment meta ġie lura Giuseppi kif tirrakkonta Saturnina Marja Xandov, u nimmaġina li rrakkonta ħafna lil Ġwan Mamo l-istorja tal-immigrazzjoni tiegħu fl-Amerika. Żgur li Mamo kien jisma' mingħand ħafna nies oħrajn, għax kien hemm ħafna Maltin li jitilqu, kien hemm ħafna wkoll Maltin li jiġu lura mill-immigrazzjoni, bħalma għamel Mamo stess meta mar li Xandra fl-1913 u fl-1921 fis-sajf tal-21 wara il-mewt traġika tal-mistħija ta' Demek, abbandonata għal kollox f'sitwazzjoni verament inġusta. Mamo ġie lura u mbagħad baqa' Malta, baqa' jgħix Malta għalkemm siefer ħafna lejn l-Ewropa fis-snin ta' wara. Fost l-oħrajn anke meta kien jikteb dan ir-romanz. Dan huwa prattikament l-uniku romanz li jirrakkonta l-esperjenza ta' immigrazzjoni ta' Maltin. Mamo li jiktab dan il-romanz imqareb u reverenti, speċi ma jħares lej wiċħat, ħlief lej wiċ l-Ingliżi, qatt ma jkritika lill-Ingliżi, Mamo kien filo Ingliż ħafna,
kien jammira ħafna lill-Ingliżi u naħseb wieħed mill-isbaħ żminijiet ta' ħajtu mill-mod kif jitkellem fuq u kien dawk ix-xhur li qatta l-Ingilterra fl-1931 meta kien Londra u prova jibda ħajja ġdida hemmhekk l-Ingilterra, Londra, anke billi jibda negozju tiegħu, eventwalment ġie lura u kompla jikteb ir-romanz tiegħu. Imma mamu li hu wkoll mamu tal-ħafna kontradizzjonijiet, il-mamu li jaqbes għad-drittijiet tal-Maltin ta' bla skola imma wkoll jikkritikahom bl-aħrax minħabba l-injoranza tagħhom. U ir-romanz huwa xhieda ċara ta' din il-kritika ħarxa ta' mamu lejn il-Maltin ta' bla skola, il-Maltin ta' bla edukazzjoni. Fil-waqt li kritika wkoll bl-aħrax lil dawk li kellhom l-edukazzjoni u għażlu li ma jedukawx lil Maltin, il-maġġoranza tal-Maltin kienu bla edukazzjoni, bla skola. U din naħseb li tidħol kexxun speċi f'interpretazzjoni postkolonjalista tar-romanz. Interpretazzjoni postkolonjalista li tfakkarna li ħafna drabi li kolonizzati minkejja l-inġustizzi li jsiru magħhom il-kolonizzaturi fl-aħħar mill-aħħar ikollhom l-aspirazzjoni kbira, l-ħolma kbira li jsiru bħal kolonizzaturi tagħhom għax jarawhom bħala bnedmin superjuri, bħala razza superjuri. Ma'molin edha bl-iperboli, bil-melodrammatiċità, bis-satira, l-ironija, l-parodija, in-narratur li jindaħal li jikkummenta li jinkollu manki jagħmel autokritika li jinqeda bil-karattri ċatti jew bil-karattru idealizzat tiegħu il-Feliċ tal-istorja. Feliċ li bħali kieku huwa il-mamo li xtaq jemigra u jibqa' barra fil-pajjiżi anglofoni avvanzati f'dal każ New York. L-użu tiegħu ta' djalett anki ir-relazzjoni kontradittorja tiegħu ma' djalett, id-djalett bħala element tal-kultura popolari li l-mamu jaffaxxinah u jistudjah u jikteb biex ngħidlek kważi xjentifikament fuqu f'waħda mill-footnotes li għandu fir-romanz. Imma djaletti li hu jippreżentaħ ukoll bħala xhieda tan-nuqqas ta' skola, tal-injoranza, tan-nuqqas ta' avvanz tal-maġġoranza tas-soċjetà Maltija. Fil-verżjoni oriġinali tar-romanz dik li ppubblika Mamo hemm il-kumment ta' numru ta' nies fl-aħħar tar-romanz u aħna dawn irriproduċejnihom fil-verżjoni tal-2013. Araw il-kumment ta' Duncan Sajla, per eżempju, illi dak iż-żmien kien jaħdem il-biblioteka, innutaw illi Duncan ja dokumenti li jinstamaw patronizzanti, qegħdin nitqu tas-sew bil-qalb, oriġinali u gustus, jgħidlu. Imma din tifhimha għaliex l-estetika ta' Duncan kienet opposta. Duncan li rrid jagħti dinjità lill-lingwa Maltija, dinjità nazzjonali lill-lingwa Maltija u Mamo li kien jammira lil Duncan skont il-kitbiet tiegħu fil-gazzetti u fir-rivisti kif ġabrithom Jessica Micallef. Mamo li l-estetika tiegħu hija bil-maqrub Mamo li jrid ikisser il-miti ta' Malta arretrata li baqgħet lura li ma tridx titgħallem, li ma tridx timmodernizza ruħha. U allura Duncan u Mamo li għandhom ideat opposti kontra xulxin, le? Ta' x'għandha tagħmel il-letteratura. Carmelo Mifsud-Bonnici, il-gross, missier l-ex-president ta' Malta, Ugo Mifsud-Bonnici li qed jgħidlu ġa Batmana naqra ġa missejtna daqsxejn, hej, jgħidlu. Iżda ninkoraġġik billi ngħidlek li nissoċjalek, nabbonalek, nabbona ruħi għal 5 kopji oħra jgħidlu.
għal ħams oħra nasib irid jgħid għal 5 faxxikli oħra. Għax ħelu u miktub ta' so kif jikteb il-poplu, kif jitkellem il-poplu. Hawnhekk ukoll huwa jinnara bħala forsi mill-perspettiva ta' s-seklu 21, però ġifieri perspettiva żbaljata forsi, ma kif nara jiena dan huwa wkoll kumment patronizzanti. Għax hawnhekk ukoll u nafu dan mill-kitba letterarja ta' Carmen Mifsud stess, nafu wkoll li Mifsud Bonici kellu estetika differenti minn Damamo, estetika romantika, estetika nazzjonalista, fil-waqt li Juan Mamo, u din hija kontradizzjoni oħra tiegħu, fil-waqt li sa ċertu punt huwa nazzjonalista, fis-sens li huwa patriottiku sa ċertu punt, jagħti prominenza u jagħti dinjità lill-kultura Maltija, fl-istess ħin jikkritika wkoll għax baħt lura. Ftit kummenti tal-aħħar qabel ma naqbad ir-romanz, l-ewwel kapitlu ta' romanz innifsu. Din hija t-tieni edizzjoni li qed taraw hawnhekk ta' romanz li ħarġet mal-Gazzetta Satirika tal-Partit Laburista Xewka. Dawn huma siltiet mid-daħla ta' romanz, mhux iffirmata, ma naħseb li kitiba din id-daħla l-editur ta' dak iż-żmien li Kassar, li meta kellimtu niftakar għal afferlu ma setax jiftakar jekk kienx li kitiba jew min kitiba, ma nissospetta li hija kitba ta' Lino Kassar. Il-romanz kien kiteb suċċess immens, qed jgħid fid-daħla u hekk, immens, u l-kodba li kienu legati minn dawk il-faxxikli l huma rari ħafna. Ma kienx ħaġa faċli għalina nikkwistaw kopja, qed jgħid min kiteb din id-daħla. L-ewwel net ta' xi ftit li baqa' ħadd ma jrid jitlaqgħu minn idejh, u t-tienet ħafna minnhom kienu ntbagħtu lill-immigranti. Minkejja li Mamo ġie injorat prattikament mill-istabbiliment kritiku letterarju u akademiku għal pratikament 50 sena, ftit iktar minn 50 sena, sakemm Oliver Frigieri fl-84 ħareġ l-istudju tiegħu Juan Mamo l-kitib ta' riforma soċjali. Minkejja li ġie injorat speċi mill-istabbiliment letterarju u akademiku, xorta waħda l-qarja ta' Mamo qed jgħid min kiteb din id-daħla fix-xewka, apprezza ħafna r-romanz u kien qisu bħala xogħol li ma titilgħux minn idejk, speċi kollok kopja ma titlaqx minn idejk. Mbagħad hemm dan il-kumment fuq Mamo nnifsu bħala bniedem. Juan Mamo kien bniedem ta' għalih waħdu u ftit kien iħobb juri ruħu. Aktar xawwa qed jikteb xi ħadd li jew jiftakar lil Mamo jew jaf nies li kienu jiftakru personalment lil Mamo. Il-ġenju tiegħu baqa' mhuwiex magħruf, iżda dawk li kienu jafu kienu jammiraw ħafna u ħafna għall-ironija umoristika tiegħu. Diġà hekk il-fatt li qed juża l-kelma ironija juri ċerta ammirazzjoni lejn dan l-awtur għal frażijiet u l-idjomi tiegħu kif ukoll għall-istil mexxej li bih li kien jikteb bih. Żewġ kummenti, il-kumment dwar il-personalità ta' Mamo, il-bniedem li kien ta' għalih waħdu u ftit kien ħobb juri ruħu. Nafu li meta Mamo miet fl-1941 damu ġimagħtej biex sabuh, naħseb każ, però qed nitkellmu fi żmien il-gwerra ma' każ ftit partikolari u għaliex dam daqshekk biex instab fl-eliqi ta' wied babu. Imma nutaw ukoll il-fatt li l-awtur hawnhekk jammira il-mod kif jikteb il-lingwa tiegħu, il-frażijiet u l-idjomi tiegħu, u mbagħad jitkellem ukoll fuq l-istil mexxej li kien jikteb bih. Sa din naħseb li hija stqarrija diskutibbli ħafna biex ma ngħid żbaljata. Għaliex Mamo ma jiktibx b'mod mexxej, fis-sens li n-narratur tiegħu mhux faċli biex taqra l-lingwa tiegħu proprju minħabba
dik is-sentassi mhux tas-soltu li juża. Però fl-istess ħin hemm ħafna dialogu fir-romanz, hemm ħafna diskors dirett. U dak huwa verament mexxej, dak huwa verament element ta' teatru, ta' teatralità jew ta' teatrin mexxej ħafna. U f'dak is-sens nifhem dan il-kumment dwar l-istil mexxej ta' Mamo u ta' dan ir-romanz. Mid-daħla ta' Evarist Bartolo għallu li tinna navnut fl-Amerika l-edizzjoni tal-84 li ħarġet biex ngħidlek fl-istess żmien tal-istudju ta' Oliver Frigieri. Parti kbira minn żmien li qed jikteb dwaru Mamo l-popolazzjoni Maltija tal-fuq minn 21 sena kienet tlaħħaq madwar 114,000 ruħ. Minnhom setgħu jivvutaw biss ftit inqas minn 9,000 raġel. Dawk eletti fil-Kunsill tal-Gvern kienu jirrappreżentaw lil klassi ta' fuq biss. Din hija r-realtà li fiha kienet jikteb Ġwan Mamo. Kontradizzjoni oħra li kellu jiffaċċja Mamo kienet li qed jikteb kontra l-abbużi ta' dawk il-ftit li kienu privileġjati fis-soċjetà li kienu fost oħrajn li kienu jafu jiktbu jaqraw. Imma dawn in-nies litterati kienu in-nies li setgħu jaqraw ir-romanz fl-aħħar mill-aħħar. Veru kien ikollok nies li mill-komunità ta' nies ħanajtek li jaqalawha u jikluha kienu jafu jiktbu jaqraw u jinġabru madwarhom dawk li ma jafux jiktbu jaqraw biex jisimgħu il-qarri tar-romanz, bħal kieku qed jinġabru biex ngħidlek madwar ir-rediffusion jew madwar ir-radju. Imma l-maġġoranza tal-qarrejja ta' Mamo u dan nafuh mill-lista tal-abbonati li jagħtina fl-aħħar tar-romanz tiegħu stess. Kienu nies ta' skola, kienu professjonisti, kienu nies li kellhom ċerta pożizzjoni fis-soċjetà, li kellhom ċertu privileġġ fis-soċjetà, li kellhom ċertu kapital kulturali u soċjali u ekonomiku, m'hemmx dubju. Din hija wkoll sitwazzjoni diffiċli li kellu jiffaċċja Mamo li qed jikteb għal dawk li hu stess jikkritika fir-romanz. Waħda mix-xeni fir-romanz tantiċipa kważi b'mod profetiku dak li se jiġri f'Malta fl-1933, mela xena li tinkiteb fl-1930 li fiha Fra Pawl fi New York jaħraq il-kodba li għandhom dawn il-Maltin, emigranti fi New York. Dak il-ħruq speċi antiċipa il-kas ta' sedizzjoni li fih il-gvern kolonjali awtoritarju Ingliż permezz tal-gvern Malti ta' dak iż-żmien li kien gvern nazzjonalista u permezz tal-Ministru tal-Intern ta' dak iż-żmien li kien ta' dik is-sena li kien Carmelo Subbonici dak li għandna kemm semmejna ftit ilu l-Gross. Jibgħat lill pulizija jfittxu fid-djar ta' numru ta' attivisti, kittieba, politiċi xelugin, fosthom fid-djar ta' Mamo u ta' Orlando. Lil Mamo ma jtelawx il-qorti, però lil Orlando jtelaw il-qorti u Orlando jispiċċa jqatta' xahri ħabs minħabba il-kodba meqjusa bħala sedizzjużi fil-virgoletti illi sabulu f'daru. Ħafna drabi dawk li jkunu romanzi illum insuhom bħala romanzi importanti u li tistudjahom speċi l-iskola jew l-università. Dan huwa l-każ tas-sedizzjoni li qed nitkellem fuqu. 9 attivisti xellugin magħrufin li f'Marzu ta' 33 spiċċaw fitxawlhom fi djarhom u f'Settembru mbagħad skużawni ibbażata fuq liġi ta' sedizzjoni li ġiet ippubblikata f'Settembru ta' 32 ftit xhur qabel. Mamo kellu librerija vasta, però sfortunatament wara li miet il-familja stax tagħmel mod ieħor biegħet il-kodba tiegħu biex tkun tista' tgħajjex lilha nfisha.
il-mara tiegħu Mari Karm kellha tagħmel din il-ħaġa li tbih kollox. L-attivisti kienu nies bħal Jose Orlando, Juan Mamo, kien hemm Gino Moscazzo Oppardi, tifel tas-senatur nazzjonalista Giuseppe Moscazzo Oppardi li rajna ir-romanz, biċċa mir-romanz tiegħu Nazzjuellu l-qabel, attivisti bħal Salvo Pulis, Carmelo Carabot. Sa qabel ma nibda nħars li romanz, forsi ftit mistoqsijiet essenzjali li nistaw li tistaqsu intkom u taqraw parti minn dak l-ewwel kapitlu. Per eżempju dwar id-dimensjoni storika tar-romanz. Din tidher fir-referimenti kontinwi għal dak li kienet jiġri f'Malta ta' żmien Mamo. Kif kienet il-Malta li kienet jikteb fuqha u fiha Mamo u li tidher fir-romanz? Kif jidhru, kif huma rrappreżentati l-partiti politiċi, il-Knisja Kattolika, nuqqas tal-edukazzjoni ta' dawn in-nies, il-kultura popolari, il-festi, l-għana, il-lingwi differenti li jintużaw fir-romanz, dialett tal-poplu, l-gazzetti. Kif edna l-istorja tal-pubblikazzjoni ta' dan ir-romanz, il-kontradizzjonijiet ta' Mamo, l-istorja personali ma' l-akkużi ta' qtil, eċċentriċità, supervja, purizmu fil-lingwa, disprezz lejn in-nies bla skola. L-akkużi ta' qtil għaliex Mamo kellu jiskonta sentenza ta' ħabs minħabba li prova joqtol bniedem ta' żewġ tiri meta kellu 19-il sena, spiċċa minn 20 sena spiċċa għatta 6 snin il-ħabs. Dan wara li kien ħareġ mill-ħabs Manuel Demek li huwa il-missier spiritwali għal-menu tal-Mamo fil-bidu tal-karriera tiegħu tal-istorja tiegħu bħala kittieb. U allura relazzjoni komplikata ta' Juan Mamo mal-qarrija tiegħu. Imma bagħad hemm ukoll id-dimensjoni estetika. Dan fil-fema tiegħi huwa l-aktar aspett interessanti tar-romanz. U allura x'jibqa' ta' fejda biex nużaw l-espressjoni ta' Prost Friġieri li ma jmut qatt f'dan ir-romanz. X'jagħmlu romanz li jibqa'? Għaliex sar xogħol ikoniku, għaliex għandek awturi importanti illum f'Malta li jqisu lil Mamo bħala il-xempju, il-modell tagħhom, il-punt ta' referiment tagħhom, 100 sena wara l-kitba ta' dan ir-romanz. Jibqa' xogħol ikoniku minħabba l-mod kif jirrakkonta Mamo, minħabba dak li jagħmel bil-lingwa bħala awtur letterarju. Għandek l-influenza ta' Cervantes, l-ironija u l-autoronija, l-parodija tal-letteratura stabilita, l-autokuxjenza fil-narrazzjoni. Il-narratur maħluq minn Mamo li jsemmi lil Mamo stess 5 darbiet. Il-nisġa ta' romanzi tmiem sorprendenti, il-lingwaġġ figurattiv, is-sintassi, il-vokabolarju li jieħu mill-ħajja ta' kuljum, il-vokabolarju li jivvinta Mamo. Semmejna il-Cervantes u l-importanza ta' Cervantes għal Mamo jidher li ma kienx figura magħrufa biss minn Mamo għaliex fil-gazzetta Il-Kotra, organu uffiċjali tal-Partit tal-Ħaddiema, per eżempju kien hemm artikolet fuq Cervantes, Cervantes li huwa deskritt hawnhekk b'daw iż-żewġ paragrafi. Ġifieri għandek gazzetta popolari bil-Malti illi tażel li tippreżenta biografija qasira jew kumment qasir dwar Cervantes. Ġifieri Cervantes ma kienx awtur magħruf minn Mamo biss, imma anki magħruf minn attivisti oħrajn, minn letterati oħrajn, minn politiċi oħrajn. Fit-taħdita li jmiss, fit-tieni parti ta' din it-taħdita se nitkellem dwar l-ewwel kapitlu
l-ewwel parti tal-ewwel kapitlu ta' dan ir-romanz li tistgħu tisimgħuha moqrija f'recording li għamlet eh, id-direzzjoni insomma tmexxija tal-Metzek u li fih għandkom il-qari ta' kien iċ-ċikluna li għamel il-vuċi tan-narratur u Mark Lawrence Zammit li għamel il-vuċi ta' dialogi, il-vuċijiet fi dialogi. Fit-taħdita li jmiss, jew fit-tieni parti ta' din it-taħdita, se nitkellem dwar dak l-ewwel kapitlu.